Importanti ħafna li dat-tfal li huma dilettanti taqbadhom minn età żgħira biex imbagħad meta kif inhi llum jalqu 14 sena ikunu ġejja fuq teknika u jistgħu jisparaw fuq ir-range under supervision. Kien hemm numru kbir għax kien hawn fuq 60 u qsamnihom fi 3 klassijiet. Minn Ottubru li ġej se jkun hawn klassijiet fejn jkunu iżgħar ta' 8 biex tlaħħaq iżjed magħhom u jkun hemm żewġ skemi, waħda l-akkademja li tibda minn 12 sena l fuq u oħra għal tfal li huma iżgħar. U hija wkoll ħolq oħra fil-ħidma tal-Kunsill Malta-Sport tramite wkoll nistgħu ngħidu wkoll il-Gvern għax wara kollox il-policy tal-Gvern huwa li nippruvaw indirizzaw l-atleta sa minn xkunitu, sa minn tkun żgħar, sakemm jibqa' tiela, sakemm jasal eventwalment forsi anki fl-ogħla livelli ta' teknika. Apparat li jtella aktar minn 50,000 euro, ma fl-aħħar mill-aħħar dan huwa top of the range, ġifieri state of the art shooting simulator illi kapaċi jiftaħ diversi bis-software li għandu, kapaċi jiftaħ diversi disċiplini tal-isparar u naħseb li għadna kemm dejna naraw biss l-ewwel parti ta' riżultat ta' dan il-simulator. Iwa, x'nieħu pjaċir, nispara. Jiena in-nano tiegħi kien dilettant ħafna tal-Olympic trap u ridni ninteressa ruħi fi sparar, allura ġejt hawnhekk is-simulator. Minn għalija nsir dilettant u nibda mmur bid-nija.